Il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela talab il-Kummissarju tal-Pulizija biex jagħmel awditjar dwar il-mod kif tiġi aċċessata is-sistema tar-rapporti fil-korp tal-Pulizija. Dan b'reazzjoni għall-allegazzjoni li hija prattika komuni fil-korp li xi membri jużaw passwords ta' xulxin. Allegazzjoni li saret nhar it-tlieta fil-qorti waqt il-kompilazzjoni fil-każ kontra s-surġent Leroy Balzan. Il-Ministru Abela talab il-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga s-sistema preżenti permezz tal-awtoritajiet kompetenti ħalli jipproponu t-triq il-qudiem. Żied li dan il-proċess għandu jitlesta sal-aħħar ta' Jannar. Il-Ministru sostna li jekk din hija l-prattika din mhijiex aċċettabbli u għandha tieqaf minnu fih. Jidher li anke l-Kummissarju tal-Pulizija Michael Cassaru tal-opinjoni li din il-prassi mhix aċċettabbli. Meta mistoqsi minn One News dwar din il-prattika l-Kummissarju stqar li mhuwiex permess li membru tal-korp jagħti l-password tiegħu lil ħadd ieħor jew li l-Pulizija jaċċessa s-sistema permezz ta' profil ta' kollega. Fi tweġibiet lil One News il-Kummissarju Cassar sostna li kull min minħabba natura ta' dmirijiet tiegħu irid jaċċessa s-sistema għandu password ippersonalizzata. Għalhekk skontu m'hemm l-ebda ħtieġa biex dan l-iskambju tal-passwords isir.